Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ann Fenech qed tibqa' l-protagonista kontra l-proġett tal-impjant tal-gass f'Dellimara. Is-Sibt fetħet il-qorti biex fisem l-Inġinier Arthur Chantar resqet protest ġudizzjarju. Fih intalab li l-Awtorità Maltija Riżorsi ma tagħtix permess lil dan l-impjant li għandu jfisser arja iktar nadifa. Din hija l-aħħar minn sensiela ta' manuvri tal-Partit Nazzjonalista biex jipprova jfixkel dan il-proġett. Kien one.com.mt li kmien is-Sibt wara nofsinhar żvela kif il-Partit Nazzjonalista kien se jmur il-qorti f'attentat ieħor biex ifixkel dan il-proġett qabel nhar it-Tnejn. Il-protest tal-inġinier jgħid li jżomm responsabbli lil bord tal-Awtorità tar-Riżorsi tal-ħsarat li qal li jistgħu jikkawżaw lill-proprjetà tiegħu, lilu u l-familja tiegħu u kif ukoll se jżomm responsabbli tal-ħlasijiet li ser jagħmel sabiex jipproteġi l-proprjetà tiegħu mid-danni. Minkejja dan il-President tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ann Fenech baqgħet ma tatx l-alternattiva tal-Partit Nazzjonalista għall-impjant tal-gass. Dr. Fenech, dawn f'attentati disprat kontra l-impjant tal-gass, x'inhi l-alternattiva tagħkom? Jiena qiegħda bħala l-assistent legali tal-Perit Arthur Chantar li għadu kemm għatta dawn l-aħħar 10 minuti jispjegalkom għaliex bħala residenti ta' Marsa Xlok huwa ma jistax jittollera sitwazzjoni fej abbażi ta' dawk ir-risposti li jingħataw il-permess jinħareġ nhar it-Tnejn. Next. X'inhi l-alternattiva tagħkom ma? Next. X'inhi l-alternattiva tagħkom, Dr. Fenech? Il-Partit Nazzjonalista ilu sa minn qabel l-elezzjoni jopponi dan il-proġett u ma tillifx okkażjoni waħda milli ifixkel dan il-proġett kif l-istess mistenni jkompli jagħmel fit-48 siegħa li ġejjin. X'inhi l-alternattiva tagħkom, Dr. Fenech? Jiena diġà għadlek li nixtieqek tirrispetta l-fatt, tirrispettaw il-fatt reali li hawnhekk aħna qegħdin nassistu bniedem privat bi problema reali. Jiena għalkemm it-tentazzjoni hija kbira ma rridx irrendi din l-okkażjoni f'okkażjoni politika. Grazzi ħafna.